Il-ħidma li saret mill-laqdiet mhux governattivi u l-Gvern favur l-ugwaljanza qed tħalli l-frott tagħha. Qalet dan il-koordinatur tal-Malta Gay Rights Movement Gabby Calleja b'reazzjoni għal rapport maħruġ il-ħadd minn ILGA Europe. Rapport li klassifika lil Malta fit-tielet post f'dak li għandu x'jaqsam leġiżlazzjoni favur persuni LGBTI. Aħna ovvjament kuntenti ħafna, ovvjament jirrifletti il-ħidma li saret matul il-sena 2014, jiġifieri huwa frott tal-ħidma li saret kemm mill-NGOs kif ukoll mill-Gvern f'dan il-qasam. Ir-rapport huwa maqsum f'diversi partijiet u meta dawn kollha ġew ikkunsidrati, Malta ngħatat l-iskor ta' 77%. Id-dħul tal-liġi tal-Unjoni Ċivili, protezzjonijiet li daħlu fil-Kostituzzjoni fuq bażi ta' orjentazzjoni sesswali u identità tal-ġeneru, u l-bidliet li saru fl-Industrial Relations Act fejn jidħol l-identità tal-ġeneru li tipproteġi l-persuni trans meta dawn ikunu qegħdin jagħmlu transition tagħhom. Gabby Calleja żiedet tgħid li dawn ir-riżultati pożittivi jagħmlu lil Malta pajjiż li jilqa' lil persuni LGBTI, messaġġ li jgħod mhux biss għall-Maltin. U aħna nittamaw li min jiġi bħala turist isib ambjent li jilqaw li ma jiddiskriminax kontrih, li huwa safe, fej jħossu komdu jkun dak li hu. Jiġifieri il-Rainbow Crossings pereżempju huma simbolu ftit iktar viżibbli ta' da, jiġifieri huwa commitment li l-pajjiż qed jieħu anki biex min jiġi qisu jieħu messaġġ ċar li aħna pajjiż illi nilqgħu il kulħadd. Iżda mhux kollox wartu żgħar, għad hemm oqsma ta' sfida, tispjega Calleja. L-ikbar diffikultà tinsab fil-fatt li qatt m'għandniex liġi li tipproteġi f'dak li huwa protezzjoni kontra diskriminazzjoni fir-rigward ta' servizzi għalkemm kien hemm xi miżuri fil-liġi tal-identità tal-ġeneru li jagħmlu tajjeb għal dan. Ovvjament ukoll id-diffikultajiet li toħloq għalissa l-Embryo Protection Act, ġifieri fejn tidħol saħħa riproduttiva għaliex s'issa din hija limitata għal bażikament persuni eterosessuali.